سلام عليك ماريا بالgrazia mia il mole mie il mole mie إنبك انت في وسط النساء وإنبيرك الفراق تالجوفتيك جسوس Ave Maria Jien Sister Teresa Camilleri Agostinjana insellimlek u nilqek għal riflessjoni oħra dwar Omna Marija. Insejħu f'wostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Naraw hekk eżis semmija din Omna x'biħsieba tallimna llum. Mit-titlu oriġinali li tana Don Tonino Bello permezz tal-ktieb tiegħu li jġib it-titlu Marija, Mara ta' żminijietna. Titlu li ħan nirriflettu hu Marija, Mara tal-istennija. Il-vera dieqa mhix meta filgħaxija ma ssib li l-ħadd jistennik x'inti tidħol lura d-dar, imma meta mill-ħajja ma tibqa' tistenna xejn. U l-aktar solitudni sfiqa iġġarrabha mhux meta issib il-fuklar mitfi, imma meta ma tridx tixelu iżjed lanqas għall-mistieden li jgħaddi għandek. F'kelma waħda, meta taħseb li għalik il-mużika spiċċat u issa il-logħob għadda u l-ebda ruħ ħajja ma jieħa tiġi tħabbat fuq bibek u laħa taqbes iżjed bil-ferħ fuq riġlejk għal xi aħbar tajba, lanqas tistaġeb aktar għal xi sorpriża u lanqas ħatħossu ġieħ f'qalbek għal xi traċedja umana. Fl-aħħar mill-aħħar ħadd ma fadallek għal min tinkwieta. U hekk il-ħajja tħaffef ċatta lejn eluq li ma jasal qatt, bħal tertuqa li fuqha kanzunetta spiċċat wisq malajr u tkompli ddur għal xejn fil-vojt imbikma lejn l-aħħar intervall tagħha. Tistenna jew aħjar idduq il-gost li tgħix. Saħansitra qalu li d-dussija ta' persuna titqies skont kemm għandha x'tistenna. Forsi hu minnu. U jekk kienu hekk, ikollna nikkonkludu eżis semmija li Marija Omna hi l-eqdes ħlejqa propju għax ħajjitha kollha. Marija donna immarkata mill-kadenzi tar-ritmi ħinja ta' min qed jistenna lil xi ħadd. Diġà id-daqqa tal-bidu li biha l-pinzell tal-uqa jidentifika hi mimlija stennija meta jgħid xebba marsa ma' raġel mid-dar ta' David. Jiġifieri arusa Marija. Kif jista' wieħed ma jilmaħx il-ħsad kbir ta' tamiet u ta' taħbit il-qalb li għalih tirreferi dik il-kelma li kull mara ġġarrab bħala preludju ta' ħlewwiet misterjużi. Qabel ma jiġi mlissen isimha fil-Vanġelu dwar Marija jingħad li kienet marsa, verġini li tistenna lil Ġuseppi, tisma' t-tħaxwix tal-qorq tiegħu madħul il-lejl meta kollu fwieħa ta' njamu verniċ kien jersaq dan Ġuseppi għandha biex ikellimha fuq il-ħolmiet tiegħu.
Eżis imma anki fl-aħħar kwadru li bih Marija tħalli l-paġni tal-iskrittura ta' narawha f'atteġġjament ta' stennija. Hemm fiċ-ċenaklu fil-kamra ta' fuq flimkien mad-dixxipli Marija tistenna lill-Ispirtu Santu. Tisma' tħaxwix tal-ġwienaħ tiegħu x'in jidħol il-jum meta kollu fwieħa ta' żejt u ta' qdusija niżel fuq il-Knisja biex jarfilha il-missjoni tagħha ta' salvazzjoni. Verġni li tistenna fil-bidu, li tistenna fit-tmiem. U fl-arkata li tistrieħ fuq dawn iż-żewġ tamiet, waħda hekk umana u l-oħra hekk divina, mistennija oħra tħabbat fil-qalb ta' Marija. L-istennija ta' bina Ġesu għal 9 xhur. L-istennija ta' twettiq tal-liġi, iffesteġġjat fil-faqar u l-ferħ tal-qraba. Istennija tal-jum, l-uniku wieħed li hi kieku xtaqet setet tittardja meta bina kellu jħalli d-dar fejn kien jgħix magħha mingħajr ma jerġa' qatt lura. L-istennija tas-sija, l-unika waħda li għalija ma kinitx taf kif ħatwaqqaf in-nuqqas ta' sabar u li tagħha qabel iż-żmien kienet fawret il-kotra tal-grazzja fuq il-mejda tal-bnedmin. L-istennija tal-aħħar nifs tal-liben il-waħdini tagħha Ġesu imsammar mal-għowda. L-istennija tat-tielet jum li jgħixet Marija weħedha fis-sara quddiem il-blata. Tistenna, iva, meta tħobb tistenna. Għax tħobb hu infinit tal-verb tħobb. Anzi, fil-vokabolarju ta' Marija, tħobb fl-infinit. Ejjew bid-devozzjoni eżis induru lejn din omna u ngħidula Santa Marija, Mara tal-istennija, farraġ l-uġigħ ta' qalb tal-ommijiet tal-uliedhom li darba ħarġu mid-dar u qatt ma reġgħu lura għax mietu f'inċident tat-triq jew inġibdu mill-istorbju tal-ġungla. Santa Marija, Verġni tal-istennija, newwlilna miż-żejt tiegħek biex l-imsiebaħ tagħna ma jintfewx. Ara, il-ħażniet tagħna tbattlu Marija, tibatniex għand bejjija wara. Erġa' kebbes fina fir-ruħ tagħna il-ħeġġa ta' qabel li kienet tixel lil qalbna minn ġewwa meta għalina kienet biżżejjed li ċken xrara biex naqbżu bil-ferħ meta nistennew il-wasla ta' ħabib imbigħat nifirħu bil-ħmura ta' filgħaxija wara xi maltempata, bil-ħsejjes għall-pizzkuk aħna u deħlin id-dar filgħaxija. Nifirħu bil-qniepel idoqqu għall-għenija fil-jiem ta' festa, bil-wasla tal-qtajja ta' tjur fir-rebbieqa, bir-riħa qawwija li kienet terħi il-pressa taż-żebbuġ, bil-kantalini li kienu jaslu fil-ħarifa mill-imtieħen tal-qamħ, bit-tidwir ħelu u misterjuż tal-ġuf matern, bil-fwieħa ħelwa
ta' lavanda li kienet toħroġ aħna u nippreparaw il-bennina. Jekk illum m'għadniex nafu nistennew dan għax ġejna sajmin mit-tama. Mixfulna lejjum qed imbagħtu kriżi profonda ta' xewqa. U issa sodisfatti b'elf falsità li tassedjana. Qed nirriskjaw li ma nibqgħu nistennew xejn iżjed. Lanqas minn dawk il-wedid divini li ġew iffirmati bid-demm ta' Alla tal-Patt. Santa Marija, Mara tal-istennija, nerġgħu ngħidulek farraġ l-uġigħ tal-qalb tal-ommijiet tal-uliedhom li darba ħarġu mid-dar dawn u qatt ma reġgħu lura għax mietu f'inċident tat-triq jew inġibdu mill-istorbju tal-ġungla. Jew għax ir-rabja tal-gwerra xerdithom jew sfaw mibluwajn mill-bellija tal-passjonijiet għax tkaxkru bit-tempesti tal-baħar jew għax tkaxkru mill-maltempati tal-ħajja. Marija, jitolbuk imli ħin tiskiet ta' Antonella li ma tafx taqbad tagħmel bis-snin ta' Żożita wara li hu telaqa biex marma oħra. Fawwar int, Marija, bis-sliem il-vojt interjuri ta' Massimo li fil-ħajja kollox marlu żmerġ u l-unika stennija li tinteressah issa hi dik tal-mewt. Marija, ix-xotta dmuħ ta' Patrizja li ħolmot tant bajnejha miftuħa u minħabba il-ħażen tan-nies dawn il-ħolmiet tant rathom jiġu waħda wara l-oħra fix-xejn li issa imqarba għajnejha magħluqin tibża toħlom. Santa Marija, Verġni tal-istennija, għatina ruħ bħal tiegħek li tisar fuq l-għadba tat-tielet millenju b'xorti ħażina iktar qed inħossuna u li tilabex milli profeti tal-Avvent. Marija Omna, Assisa tas-Sebħ, erġa' mlilna qalbna bil-passjoni tal-bxarit ġodda ħanwassluhom lid-dinja li diġà tħossha xjaħet. Fl-aħħar nett ġibilna qarpa u ċetra ħalli miegħek imbakkru u nqajmu sbieħ il-jum. Quddiem il-bidliet li qed iredu l-istorja għatina Marija li nħossu fuq ġildna it-tferfir ta' bidu ġdid. Fehmna li mhux biżżejjed tilqa' trid tistenna xi drabi li tilqa' u sinjal ta' rassenjazzjoni. Li tistenna u dejjem sinjal ta' tama kemm importanti eżis semmija din li tistenna u dejjem sinjal ta' tama. Għalhekk Omna Marija għamilna ministri tal-istennija u l-mulej li ġej Verġni tal-Avvent jissorprendina anki bil-kompliċità materna tiegħek bil-musbieħ fidejna.
U hawnhekk Marija x'sa tallimna dan it-titlu tant sabiħ. Marija, mara innamrata. Ti amo, I love you. Inħobbok f'kelma waħda. Jien ma nafx jekk fi żmien Marija kienu jinqdew bl-istess messaġġi ta' mħabba, ħelwin bħal ġakulatorji u maġġlin bħal graffiti li jitfajliet tal-lum jonqxu ħfief fuq id-djarji tagħhom jew fuq il-basktijiet imlewna ta' sħabhom tal-iskola. Imma naħseb li jekk mhux bil-pinna fuq il-jeans jew bil-ġiebs fuq il-ħitan, l-adolescenti tal-Palestina kienu jġibu ruħhom bħal sħabhom tal-istess età tal-lum il-ġurnata. Pinna ta' kittib ħafif fuq qoxra ta' xi zokk jew bit-tarf ippuntat tal-bastun fuq it-trab tal-art tal-merat. Kienu jiktbu xi kodiċi li ikollhom biex jgħaddu dak is-sentiment lill-oħrajn antik imma dejjem ġdid li jqanqal ir-ruħ ta' kull bniedem meta tinfetaħ għall-misteru tal-ħajja. Naħseb kienu jtennu jien inħobbok. Inħobbok. Marija eżis semmija. Ukoll għaddiet minn dak l-istaġun hekk sabiħ tal-ħajja magħmul minn staġib u dmuħ. Miqbiż bil-ferħ u dubji, minn ħlewwiet u beżat li fihom bħal ftazza tal-kristall domnhom jitħaltu l-fwejjaħ kollha tal-univers. Mela Marija daqet hija wkoll mill-ferħ tal-laqat, mill-istennija tal-festi, il-ħeġġa tal-ħbiberija, l-ewforija taż-żifna, ix-xenqat innoċenti għal xi kumpliment, il-kuntentizza għal libsa ġdida. Kibret bħal ġarra f'idejn il-fuħħari Marija u kulħadd kien kurjuż dwar il-misteru ta' dik it-trasparenza bla dbajja u dik il-freskezza bħal nikta. Lejla minnu ġuvni jismu Giuseppi għamel il-qalb u stqarrila Marija inħobbok u weġbitu ħafifa bħal tferfira mal-ġisem kollu u qaltlu jien ukoll ta' u fit-tebtib ta' għajnejha seta' jilmaħ leqqiena Giuseppi bħal fmera il-kwiekeb kollha tas-sema. Sħaba li fil-medet tal-għelieqi bħala kienu jdawru bejn subajhom il-petali tal-ħaxix ma setgħux jifhmu kif Marija setet tħaddan flimkien l-estasi tagħha falla u l-passjoni għal ħlejqa oħra. Is-sibt kienu jarawha miġbura lil Marija fl-esperjenza smewwija tal-estasi meta fil-korjiet tas-sinagoga kienet tanni hekk u tgħid Alla, Alla tiegħi int, lilek ħerqana nfittex, ruħi bilaċċ għalik, għalik. Kienet tgħidlu imxenqa jiena għalik. Jien bħal art nixfa, maħruqa bla ilma. Imbagħad fil-għaxija saba kienu jibqgħu imbelħa meta huma u jirrakkuntaw lil xulxin taħt qamar mimli xenqat ta' mħabba tagħhom kienu jisimgħuha titkellem dwar l-arus tagħha bil-kelmiet tal-għanja tal-għanijiet li tgħid il-maħbub tiegħi jarfuh fost 10,000 għajnej bħal ħamimiet ma' ġenb nixxija ilma.
Is-sura tiegħu bħal tal-Libanu majestuża bħaċ-ċedri. Għalihom din it-tifsila kienet biċċa xogħol impossibbli. Imma għal Marija kienet bħalli kieku qed tlaqqa flimkien iż-żewġ partijiet tal-vers wieħed tas-Salmi. Għalihom l-imħabba umana li kienu jħossu kienet bħall-ilma ta' ċisterna, ċar ħafna iva imma b'ħafna xaħx fil-qiegħ. Biżżejjed ċaqliqa żgħira biex it-trab tal-qiegħ jerġa' jitħallat u l-ilmijiet jiddardru. Imma għal Marija ma kienx hekk. Ma setgħu qatt jifhmu dawk ix-xbejbiet ta' Nażaret li l-imħabba ta' Marija ma kellix ilma mdardar fil-qiegħ għax dan tagħha kien bir bla qiegħ. U allura nerġgħu nduru lejha is-semmija u ngħidula Santa Marija Mara Nnamrata. Jekk hu minnu kif tanni l-liturġija li inti l-om tal-imħabba s-sabiħa, ilqana fl-iskola tiegħek u għallimna inħobbu kif taf tagħmel int. Santa Marija Mara Nnamrata u li jaqbad bla ma jintefa' tal-imħabba irridu nitolbuk maħfra għat-tort li għamilna lill-umanità tiegħek. Sibni aħna Marija kapaċi biss għal fjammi li jolew lejn is-sema, imma mbagħad forsi għax bżajna li ntabnuk bil-ħwejjeġ ta' din l-art, filnik barra mill-esperjenza tax-xrarriġ kejkna ta' hawn isfel. Imminti ħud ġieġa ta' mħabba għal ħallieq. Inti tallimna wkoll kif jinħabbu l-ħlejjaq. Għalhekk Marija għenna nerġgħu norbtu flimkien il-qasmiet assurdi li bihom fejn tidħol l-imħabba noħolqu aħna atteġġjamenti separati. Wieħed lejn is-sema spiss fqir fil-verità u l-ieħor lejn l-art. Għani fil-vuċijiet imma sajjem bil-kontenut. Femna int Marija li l-imħabba idejjem qaddisa għax il-fjammi tagħha jwasslu għal ħuġġieġa waħda ta' Alla. Imma femna wkoll li bl-istess nar barra li nqabdu msibaħ ta' ferħ għandna l-possibilità kera li mill-isbaħ wejjeġ fil-ħajja nagħmlu art maħruqa. Għalhekk Santa Marija Mara Nnamrata, jekk hu minnu kif tanni l-iskrittura li inti l-om tal-imħabba sabiħa ilqana fl-iskola tiegħek. Għallimna nħobbu. Hija arti diffiċli li nitgħallmuha bil-mod imma. Għax wieħed irid irewwaħ fuq il-ġamar mingħajr ma jitfih ħalli jeħilsu minn ħafna saffi tarmiet. Ħobb hija forma oħra tal-verb tmut bit-Taljan. Ifisser ma tibqax int fiċ-ċentru toħroġ minnek innifsek, tagħti bla ma titlob lura, tkun diskret sal-punt tas-silenzju, tbagħti biex tħalli jaqa' minn fuqek il-qxur tal-egoiżmu. Twarrab min-nofs meta tkun qed tirriskja li tikkomprometti il-paċi fid-dar. Tixtieq tassew il-ferħ tal-persuna l-oħra. Tirrispetta id-destin tagħha u tgħid għal kollox mix-xena int. Meta tintebaħ li tista' tellef il-missjoni tagħha. Santa Marija Mara Nnamrata, la darba l-Mulej qallek fik jinsabu l-ejjun kollha tiegħi. Għatina li nifhmu li l-imħabba idejjem dik in-niżġa ta' dawk il-ħjud taħt l-art li ħabta u sabta iġibu l-ferħ li f'xi mumenti tal-ħajja jinfdu l-ispirtu tagħna, jirrikonċiljawna mal-affarijiet
u jroddulna il-ferħ tal-ħajja. Marija, inti biss tista' tenna nilqgħu il-qdusija li tagħmmar f'dawk il-waqtiet mistura ta' ferħ tar-ruħ meta l-qalb donna tieqaf jew tħabbad biktar qawwa quddiem il-miraklu tal-affarijiet bħal l-ilwien tal-għabeġ, il-fwiħa tal-oċean, ix-xita fil-bosk, l-aħħar borra tar-rebbija, l-armonija ta' el-vjolin li jdoqq ir-riħ, il-kuluri kollha tal-qawsalla u hemm minn taħt il-ħamrija tal-memorji ifeġġu xenqat reliġjużi ta' paċi li jixxierku mal-istennijiet tad-destinazzjonijiet futuri u jġaluk tħoss il-preżenza ta' Alla. Għenna Marija biex f'dawk il-waqtiet ħfief ta' namur mal-univers nistgħu nħossu li s-salmodiji ta' billejl fil-klawsura u d-danzi taż-żeffina għandhom l-istess għajn ta' mħabba waħdanija u li l-għajn li tnebbaħ il-melodija li f'kull għodwa tiddi f'katedral hija l-istess waħda tar-ritornell li jasal taħt widnejna fil-għaxija minn fuq il-baħar. Kellimna, Marija, u għallimna dwar l-imħabba vera. Nsellimlek u nirringrazzjak li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.